U wasal il-ħin għall-esperiment. X'ħan għamlu badna li żar kamra li għandna fl-uffiċċju tagħna, toqba, bażikament, u ħankunu qed intellqu it-tliet kontendenti li huma l-air conditioner, il-heater li jkollu l-assistenza ta' fan ikun tal-elettriku u l-heater tal-gas li jaħalfu bih, tal-heater tal-gas. Jaħelf, anka jien naħlef bih. Taħlef bih. Li ħanamlu, ħannalqu l-bibta din il-kamra, ħanżommu l-ewwel l-initial temperature ħatkun l-istess bej wieħed u ieħor u ħanaraw kemm ħajdumu biex jilħu 30 grad Celsius. U ekku, sinjuri, għanna unek l-ewwel kandidat l-air conditioner illi minn l-għu ftit jorek għet naraw tafisa tal-buttuna u jitlaq il-ħin issa. Qed jibda isaħħan il-kamra u t-temperatura tidher li tila, iva tila, sinjuri. Qed nistennew illi jintlaħqu 30 grad Celsius. U ekku 4 minuti u 19 il-sekonda. Dak huwa l-air conditioner. L-air conditioner mar mhux ħażin tista' tgħid. Bej wieħed u ieħor air conditioner mill-ftit riċerka li għamilna aħna jaħli 1 kilowatt biex isaħħan tunnellata ta' arja. Jew saħħana jew ikassaħħa sewwa għax nafu li kapaċi jagħmel it-tnejn li huma. Morru għall-kontestant li jmiss? Fidejk. U sinjuri għandna it-tieni kontestant li huwa il-heater tal-elettriku illi huwa assistit minn fan illi jobżoq l-arja sħuna mal-kamra żgħira kollha. U qed narawh sinjuri il-ħin qed jibda jitla u anke temperatura titla sinjuri. U il-ħin daku, sinjuri, 6 minuti u 43 sekonda jiġi sissa fit-tieni pożizzjoni wara l-arja ikkondizjonata. Fil-verità mar mhux ħażin. Issa, heater bħal dak jaħli 1500 watt fit-12 sija li hija kalkulazzjoni ta' ġurnata li qed intuħ aħna. Però rridu nżommu fil-konsiderazzjoni tagħna li l-kamra hija kamra żgħira ħafna. Ġifieri kieku titfa' f'kamri kbar ibati ftit. Ibati jekk ma jintilifx kważi, qed tifhem, ħafna drabi tibta heater bħal dak fejn użawh. Jintfaħ fejn saqajna, qed tifhem biex inti tisħon fl-immedjat. Imma mar mhux ħażin. Nkunu għadnija wkoll, ġifieri jekk xi ħadd qiegħed f'uffiċċju, naħseb dan huwa mod kif tista' ssaħħan, ġifieri għax għandek heater eżatt miegħek. U taf xini għabda rabi fl-uffiċċju jkun hemm min irid il-kessa u min irid isħana. Allura dissolvi kollox. Dak huwa soluzzjoni mhux ħażin. Ħammorru għall-imiss. Ġejbu fidejja. U ekku jitlaq it-tielet kontestant li għandna l-famuż heater tal-gas kif nafu aħna l-Maltin hawnhekk telaq wara l-irnexxina qabdu l-isparker insomma b'xi mod jitlaq u nistennew illi bil-mod il-mod jibda jtella t-temperatura. Ħajdum, dan. Tidum. Iwa, mela, nistaw naqtawa biċċar illi bħala dewmin idum ħafna biex jisaxħan. U ekku, sinjuri, 10 minuti huwa il-ħin massimo ħajkonna nieqfu hawnhekk. X'taħseb fuq it-kontestant? Li għalkemm ħafna nies jaħelfu bih fil-verità. Meta tikkonsidra il-kamra u jsaħħan l-istess għal darb'oħra, inti x'tagħmel? Jien eżempju ommi u missieri jħobbu jużawh. Jkun eżempju qegħdin bil-qeda fuq is-sofan u jitfgħu ħdejhom biex itihom dik is-sħana. Imma l-kamra xorta kies ħadkun. Ekku, ma b'differenza ukoll għax ta' min insemmuha, l-ewwel għadna li l-heater eżempju tajjeb ħafna l-uffiċċju għax titfgħu fejn saqajk. F'dal-każ qed nitkellmu fuq tank tal-gass li jiswa kważi 15 euro skont l-aħħar prezzijiet illi sibna. 15 euro biex taħlihom dawl
Id-dum ftit mhux ħażin, ġifieri ma nafx kemm huwa effiċjenti anke f'dak il-lat. U barra xi ħaġa li m'għandix taqsam milli hawn min idejqu dik it-tip ta' sħana li jarem il-heater tal-gass, dak it-tip ta' gassijiet li joħorġu minnu. U minn toġbu wkoll. Imma importanti, sinjuri li tifhmu di, anke ftit ilu kellna każ illi tista' tgħid ixxokkja pajjiż sħiħ tajjeb, daw il-gassijiet li joħorġu minn ġo fih huma perikolużi. U allura importanti li inti jekk ħadd użah Kollok is-sensor. ikollok is-sensor one u jekk ħadd użah maintenance mod regolari u t-tielet ħaġa importanti dejjem ħallu xaq miftuħ illi again dik jagħmilha inqas effiċjenti. Mela allura kieku kellna niġbdu reżume ta' kollox. Iġbdu dan, iġbdu. L-arja ikkondizjonata, l-air conditioner rebaħ din l-isfida u tajjeb ngħidu l-air conditioner tajjeb ukoll għaliex ikessaħ u isaħħan.